Mil-Gura. Darba mal-banda jien kont mort xalata, Oġġejdin tfajla u maħħabbat parlata. X'jismek hi Rosa Marie, xini Rosa Marie. Komplejt titkellem waqt id-diskursata, bdejt naħseb bis kif tiegħi kun namrata. Għax tafin, iġġennit, tittejli ħelu u jiena immint. Rosa Marie, Rosa Marie, wix ħelu Rosa tafti poza Rosa Marie. O kem gosħat, o xtaqt li qatt, ma nitla b'idejja inħares leja ma nix baqat. Bajnejja bis, iħarsu fis, lejn il-wismejja ħriħala fwejja ma kif imis. Il-karozza bil-ħoss taħħa bdejt nismaħħa tajt li bis. Rosa Marie, Rosa Marie, Rosa Marie. Maħbuba Katie, sejjer il-sifer, Maħbuba Katie ser imur. Bitmu fajnejja, bagalja fidi, ejja wassalni saħdejn il-vapur. Is-searchlight jati fuq il-fregati u l-bastimenti kollha ħerġin. Maħbuba Katie, nerġgħu niltaqgħu, jekk Mussolini ħallina ħajjin. Tela l-bomber min ħalluqa, tela l-fighter min ħalfar. Xamilnilu lil Mussolini, waqqajnilu l-ajruplan. Lanċa ġejja u oħra sejra, min taslim għal-Marsa mxet. Il-kaptan bil-pika fħalqu, jidderiġi l-bastiment. Sewa f'nofs ta' bahar, il-kaptan ħassu ħażin. Ma kellux min idur miegħu, daru miegħu il-baħrin. Għamillu karta, għamillu karta, għamillu karta l-paċevil. Għamillu karta, għamillu karta, għamillu karta l-paċevil. Arana, arana, arana nistadu għal-mazzum. Arana, arana, għall-ixka konna namlu il-bebux. Turi xtabbidder, kif kienet imla ħalħa bil-masta u la nizel. Fin-nos ħarġet biex tisfen, ħafifa daqs farfet. Biex tikxef il-bitzilla bdiet tolli id-dublet, tiżżeglek u tiżgija u taħbez da smuħlek. In-niżawri taqa għax jinsifnet mal-arus, u f'daqqa kollha għajtu biex lilu tfittex bus. Busu, busu, la tistrix, busu, busu,